Waqt is-seduta parlamentari ta' 3 filgħaxija fil-ħin tal-mistoqsijiet għambattibek bejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u d-deputat Franco De Bono. L-Oppożizzjoni bdiet tagħmel mistoqsijiet dwar l-qasam tal-intern li ma qasam minn Ġunju lil hawn sar jaqa' taħt il-Prim Ministru. Il-mistoqsijiet iżda bdew jiġu mwieġba mill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar anke jekk Lorenz Gonzi kien preżenti fil-Parlament. Kien hawn li intervjena d-deputat Franco De Bono. Nistaqsi jekk hemm xi raġuni partikolari għaliex qed iwieġeb il-Ministru Joe Cassar meta l-Prim Ministru qiegħed preżenti. Immedjata tweġiba ta' Lorenz Gonzi li jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu. Qiegħed preżenti qed insegwi l-Onorevoli Cassar qed iwieġebu jekk ikun hemm diffikultà nintervjeni jien ma tinħallih iwieġeb ma narax ebda diffikultà. Franco De Bono iżda ħassibha differenti. Kontrarjament tal-Prim Ministru nara diffikultà kbira ma ninsewx li dan id-dekasteru għadu kif għadda minn terremot kbir kellna riżenja ta' Ministru minħabba l-mismanagement qawwi u kbir f'dan id-dekasteru. Il-mistoqsijiet baqgħu jiġu mwieġba minn Joe Cassar u kien għalhekk li Franco De Bono għażel li jagħmel mistoqsija diretta lill-Prim Ministru. Min qed jinvestiga dawn is-serqiet jekk hux tad-distrett, jekk hux il-Pulizija tad-Distrett jew jekk hux is-CID u jekk saru x'inkjesti. Ovvjament il-Ministru Cassar ma nsibx li għandu idea f'dan is-settur imma Il-Ministru Cassar, il-Prim Ministru. Ħalli nwieġeb. Kieku kelli l-mistoqsija minn qabel konna nġibu din l-informazzjoni. Waqt l-istess seduta parlamentari, Franco De Bono ressaq ksur ta' privileġġ għal kliem despreġjattiv li ntqal kontrih mill-avukat Andrew Borg Cardona waqt programm li jixxandar fuq il-PBS it-tnejn li għadda li ma' programm tmexxa mill-eks President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista Pier Portelli. Skont De Bono, Borg Cardona ilu jippersegwitaha għal żmien twil għaliex ma jaqbilx ma' tmexxija ta' Gonzi PN. Bdiet l-iskeda ġdida tal-PBS u reġa' beda l-ħmieġ. Prim Ministru jmur jitkellem u jgħid ħan nitkellem fuq il-5+5 għaliex għax għandu l-Pier Portelli fuq ix-xandir tal-Istat li jiena kelli okkażjoni f'dal-Parlament ngħid li reġa' mar lura għas snin 80. De Bono qal ukoll li jirċieva messaġġ ta' teddid fuq ħajtu li ma messaġġ għaddih lill-Kummissarju tal-Pulizija u minkejja li kienet identifikata l-persuna huwa ħafrilha. Intant waqt il-Breakfast News fuq 1 tal-4 filgħodu, il-ġurnalist Franz Girschi li kien preżenti għas-seduta parlamentari ta' 3 filgħaxija iddeskriva l-atmosfera fil-Kamra tar-Rappreżentanti b'dan il-mod. Għalija l-messaġġ tal-Prim Ministru kien qed jinjora kompletament lil Franco De Bono. Kienet tinħassu l-Parlament. Hija finalment mbagħad anki tara ċerti ministri oħrajn ħarsu lejn xulxin jitbismu, imma finalment jifieri il-Prim Ministru kellu jqumu u jirrispondi.